l-udjenza kollha tal-YouTube. Illum ħanibdew b'video. Ħanibdew video jismu Dios de Pactos, l-Alla tal-Patt. Anka jekk ma tifhmux il-klim kollu, però tistgħu issibuh anka fuq il-YouTube il-klim bl-Ingliż, imma jiena ħanejdulkom il-klim bl-Ingliż aħna ġejjin u anka bil-Malti, speċjalment bil-Malti nagħmilulkom. Imma inħeġġitkom isimgħu dan il-klim ta' dan il-diska vera sabiħa ta' kantant famuż vera midluk mill-Ispirtu Santu Marcus Witt. Inħeġġitkom kulħadd ipoġġi bil-qiegħda u ejjaw niftħu qalbna. Maestro, roll the video, please. Iftaħlu. Alla tal-Patt. Li inti żomm il-wedit tiegħek. Li twettaq il-kelma tiegħek. U li tagħti lili d-destin. By your grace, I am here. God of covenants, who keep your promises. You accomplish your word, and you guide my destiny. God of covenants, I trust your promises. I rest in your word, and by your grace, I am here. In intimacy, sheltered by your glory, we can be together, you and I. To behold your holiness. I'm in awe before you and your love. I've never been the same. After leaving from the most holy place. Alla tal-Patt, int li tħares il-wedit tiegħek. Int li twettaq il-kelma tiegħek. U tiggwidani fid-destin tiegħi. Alla tal-Pattijiet, jiena nafda fil-promessi tiegħek. Jiena nistrieħ fil-kelma tiegħek. U bil-grazzja tiegħek jiena qiegħataw. Il-grazzja u l-ħnina grazzi mulej tal-fidwa tad-dem tiegħek. Il-grazzja u l-maħfra tiegħek. U mal-frott li wieħed jgħix f'komunjoni u f'qima miegħek. Għad ma ħanibqa l-istess. Meta jiena nibqa fil-preżenza tal-post qaddis tiegħek. Pactos que guardas tus promesas, que cumples tu palabra, que guías mi destino, Dios de pactos. Confío en tus promesas. Jien nistriħ fil-kelma tiegħek u bil-grazzja tiegħek jien qiegħataw. Tistgħu tkantawha flimkien aħwa l-kliem qegħdin hemm.
Dios de pactos, que guardas tus promesas, que cumples tu palabra, que guías mi destino. Dios de pactos, confío en tus promesas, descansas tu palabra, por tu gracia estoy. Alla tal-pat, int li żomm il-wedi tiegħek, li twettaq il-kelma tiegħek, li tiggwida d-destin tiegħi. Alla tal-pat, jiena nafda fil-medit tiegħek, nistrieħ fil-kelma tiegħek u permezz tal-grazzja tiegħek jiena qiegħed hawn. Whoa, estoy aquí. Bil-grazzja tiegħek jiena qiegħed hawn mulej. Estoy aquí. Aleluya. Aleluya. So, bil-grazzja tiegħek jien hawn. Hallelujah. Praise God. Gloria al mulej. Hallelujah. Kulħadd jgħid it-talba warajja, Miss Qadis. Grazzi tal-pat tiegħek. Li inti għamilta lija u li inti tajtni biex ingawdi minn din il-ħajja u li permezz ta' dan il-patt illum jien nsejjaħ ibnek u nista' ngawdi mill-wedit tiegħek, nistrieħ fil-kelma tiegħek għax dak li inti wett mulej, inti twettqu fil-ħajja tiegħi. Għallimni nikkoopera mal-patt tiegħek mulej. Min qalbi nitolbok bil-qawwa tal-Ispiritu Santu fis-isem Ġesu Kristu. Amen. Dan il-messaġġ twilet il-ħamis l-għadda, illum is-sibt jumejlu. Waqt li kont fit-talb, nisma' l-mulej jgħidli din il-kelma bl-Ingliż. Put my covenant on your lips. Kemm hawn minnkom ġieli smajtu dik il-kelma? Jew xi ħaġa simili. Smajtu dak il-kliem hekk? Put my covenant on your lips? Għaw ġaħat minnkom smaħħa kelma b'kelma li ngħid. Put my covenant on my lips. Jina kont għatma smajtajek, għasmajt pritkijek, jow rajt xi ktiebek, imma fl-ispiritu tiegħi kienet ċara. Put my covenant on my lips. U fl-istess ħin ħassejt il-mulet jgħidli għajt lill-poplu tiegħi. One intom River of Love, għax intom il-merħla li jiena nira. U l-poplu talla f'Malta u għada ma da d-dinja kollha, għax għada jaraw ħafna nies internazzjonali u bl-Ingliż. ħafna minna ma nirrealizzawx il-qawwa li hemm fil-patt tad-demm. U li kieku nirrealizzawx qawwa hemm fil-patt li jagħmel Alla bid-demm qaddis tal-Alla, kieku jiena u inti naġixxu differenti. Isma' l-kelma, nirreaġixxu differenti. U naġixxu bħal Alla. Nirreaġixxu differenti u naġixxu bl-Ingliż. You react differently and instead you choose to act like God. I didn't say like a good person. I said like God. Biex inti tifhem dan il-kliem, għal dawk li intom ġodda, biex inti tifhem dan il-kliem, inti tifhem x'inhu patt. Il-kelma patt ġieli smajnija, il-kelma patt m'għandux jaqsam ma' kontratt. Il-kelma patt it-tnejn isiru ħaġa waħda. Il-bieraħ Jesmond u Anita
għamlu patt, mhux kontratt. Għalhekk dak li jaqgħad Alla ma jifirdu l-ebda bniedem. Għalhekk meta jiena u inti sirna ta' Kristu, Alla mhux ħajfirdek għax tiġi inti sirt ħaġa waħda miegħu. Il-Bibja li ħafna minnkom għandkom id-dar, xut minnkom ma taqrawix ma tiftħuwix il-ġarret rabbis. Sewwa, il-Bibja huwa ktieb ta' patti. It's a covenant book aħwa. We serve a covenant God. We forget that. And if you realize that, everything is about to change from now on in your life. Aħna mhux naqdu Alla tajjeb ta' biss, jew Alla ħanin biss, jew Alla fejja, jew Alla tal-mirakli, dak kollu vera, imma aħna naqdu Alla tal-patt. If you understand that, you'll be healed now. Jekk tifhem di, ma terġax tibża sekond oħra f'ħajtek. Ma jgħaddillekx biża minn qalbek sekond oħra f'ħajtek. Jekk tifhem li l-Alla li inti taqdi u li l-Alla li inti tissejjaħlu missier u lilek isejjaħlek iben, ma terġax tibża sekond oħra f'ħajtek. Il-kelma tal-Bibja, Testament qadim u Testament ġdid, tissejjaħ il-kelma tal-patt. Mhux ġast il-kelma tal-Alla, tgħid li mhux tajjeb, mhux żgur li tajjeb. Imma għal-kemm ħafna jafuha dik. Però għal ħafna minna, peress li dan smajniha, mhux ħad tagħmel l-istess impatt fuqi. Hemm bżonn li nifhmu li l-Bibja hija l-kelma tal-patt. Ġieli qedtilkom li l-Bibja mhix għal kulħadd. Tafuha din il-Bibja mhux għal kulħadd? Il-Bibja hija biss għall-poplu tal-Alla. Għall-poplu li Alla għandu patt magħhom biss. Għalhekk inti ma tmurx titkellem in-nies tad-dinja fuq tidnibx ta' għax qed tagħmel ħażin. Jista' jieqaf jidneb u xorta mmur l-infern. Tiffornikax ta' għax inkella għax dak użejn ħażin qudiem Alla, għalhekk jieqaf jiffornika jmur iżgħal vassa. Alla qatt ma jitlob lil midneb jieqaf jidneb. Now this is news for you. Lil midneb jitolbu jindem u jitwilet mill-ġdid. Huwa lill-Knisja li Alla jċanfar jgħidulhom intom tiegħi irbaħtu fuq id-dnub. Kif għadkom tgħixu bħal nies mingħajr patt? Alla lill-midneb ma jgħidlux jaqaf id-neb. Alla lill-Kristjan jgħid jaqaf id-neb. Alla ma jikmandax lid-dinja lil min jiżżewġu. Alla lill-Kristjan jikmanda lil min għandek tiżżewweġ. Alla ma jikmandax lin nies tad-dinja biex jagħtu d-deċma u jagħtu l-offerti. Alla lill-Kristjan jgħid ġib id-deċma tiegħi fid-dar tal-mulej. Għalhekk li d-dinja qatt tippritkalhom fuq id-dnub għax tiġa professionals fihom. Hija lill-Knisja li Kristu iċanfar u jgħid duru lura bl-imħabba tagħkom lejja bħalma kontu fil-bidu. Huwa lill-Knisja li Kristu jgħid kif intom għadkom tafġu l lem meta intom poplu tal-patt. Qed taqbdu xi ħaġa? Għal dawk li intom ġodda fil-mulej, għal dawk li intom qatt ma smajtu dal-kliem, il-kelma patt tfisser jiena u ħadd ieħor sirna ħaġa waħda. Jiena u Marjella, meta għamilna l-patt ta' żwieġ fi Kristu, importanti nagħmel ċen fuq Kristu, fi Kristu. Aħna sirna ħaġa waħda. Dak kollu li huwa tiegħi tajjeb u ħażin sar ta' Marjella. Dak kollu ta' Marjella tajjeb u ħażin sar tiegħi. B'kollox. Sew jekk hux dejn u sew jekk hux beni. Kollox. Ara d-dinja meta jiġu biex jiżżewġu xi jagħmlu? Ara ħjar nippreparaw minn issa biex jekk nisseparaw inti tuħu tiegħek u jiena tiegħi. Ħallihom id-dinja jagħmlu hekk. Alla qatt ma rikonoxxa dak iż-żwieġ. Alla jidħol xut bejn nies ta' patt, mhux bejn nies tal-ġungla. This is powerful. Tafu li inti Kristu fl-Apokalissi jissejjaħ ix-xut tal-patt.
Tafu that Jesus Christ in the book of Revelations is called the witness of the covenant. Who's he witness between? Between the world. Between Sodom and Gomorrah. Ma l-poplu dalla. Alla jidħol xut. Għalhekk il-poplu dalla jgħidilhom ma tistax tiżżewweġ waħda li mhijiex tiegħi, għax dik ma mhix tiegħi. Dik m'għandux patt. Imma titżewweġ bil-fors jekk inti raġel, jekk inti raġel talla, titżewweġ bil-fors mara talla. U jekk inti mara talla bil-fors titżewweġ raġel talla għax alla jidħol xut bejnietkom. Issa isimgħu nisewwa. Hawnhekk ħanqajjem ħafna mistoqsijiet. Meta Kristjan jew Kristjana tiżżewweġ partner li mhux talla, Alla ma jidħolx xut ta' dak il-patt tallek jista' jaqa'. Xi ħadd il-bieraħ saqsini, allura dawk in-nies li resqu lejl mulej wara li żewġ jiġri. Jitwiled miġrid iż-żwieġ tagħhom ukoll. Qed tifhmu? Halleluja. Għalhekk meta inti tiġi mid-dinja u l-mara biss taċċetta lil Kristu u raġel biss irġiet il-Kristu, issa tinqala gwerra li qatt ma kellkom bħala qabel. Mhux bil-forsa xi se daħħal salt noħra fid-dal tiegħek. L-ewwel qabel kontu kollha taħt is-salta tad-dlam u ma malkomx kon problema x'kontu f'agreement. Issa ġibtu disagreement mal-ewwel, issa ġibtu salta tad-dawl u salta tad-dlam fl-bkien. Għalhekk issa għandek diżastru. Kemm ilek tmur hemmhekk! Kissirna żwieġ. Ma mhux għax il-pastor kissirulek, għax inti l-Kristu tajtu ħajtek. Għalhekk Alla jwissi biex it-tnejjers u lej il-mulej u qatt ma tiżżewweġ persuna li mhix taħt il-patt. U make sure li ma tiżżewweġx xi ħadd minn River of Love għax jiġi jew tiġi River of Love, make sure li jkunu verament nistalla. Għax hawnhekk peress li għandna l-bib miftuħ, kollox jidħol. M'għandniex scanners. Amen aħwa. Hallelujah. X'inhi l-kelma patt? Il-kelma patt number 1, il-Bibja mimlija patt. Believe it or not, l-iktar darba li l-kelma patt tissemma fil-Bibja hija fi-Ktieb tal-Lut. Morru qraw sew. Il-Ktieb tal-Lut jitkellem fuq il-patt kontinwu. On covenant, il-kelma covenant. Issa meta jkun hemm patt, meta jiena u Alla milna patt, inti tafu li intom Alla għandkom patt mal-Alla? Allura meta jiena sirt ħaġa waħda ma' Alla, jiena suppost nitkellem bħal Alla. Naġixxi bħal Alla. Jiena nsir fuq din id-dinja ir-rappreżentant ta' Alla fuq din id-dinja, mhux ir-rappreżentant tal-Papa, laqas tal-Pastor jew tal-Papa, rappreżentant ta' Alla fuq din id-dinja, għax jiena miegħu għandu patt. Rappresentant Alla fuq dinja. Allora jiena I become the covenant witness to the world. Jiena nsir ix-xut tal-patt f'din id-dinja. Biex id-dinja suppost ħarsu lejk nistalla u jgħidu ikollhom ħiel kif jopera Alla meta jaraw lilek. Responsabilità għal il-mara kulħadd jgħid kbira. Ma barka kbira. Barka l-għor kbira. Halleluja. U iktar ma tkun responsabbli, iktar Alla jafdak. Amen. Pero meta ħina għamilna patt malla, as-saċ għal-kemm aħna ngħidu għandna patt malla, fil-veru sens tal-kelma Alla ma għamilx patt miegħek, Alla għamel patt miegħu innifsu f'Ġesu, u inti tħall f'Ġesu. Għalhekk aħna kull ma nagħmlu llum nagħmluh fi Kristu. Issa, fil-Bibja, meta jiena nopera hawnhekk, kull Kristjan li verament huwa Kristjan, meta jopera fil-ħajja, qed jopera bħal Kristu ieħor fid-dinja. Għax jiena u inti mitna lejna nfusna u aħna issa moħbija falla fi Kristu. Kolossin kapitlu 3 vers 1-4. Aħna jiena u inti moħbijin. Allura isimgħuni aħwa. Il-ġlieda spiritwali tiegħek kontinwament hija li x-xitan irid jaqilek minn ġol patt. Il-ġlieda spiritwali kontinwa tiegħek hija li x-xitan irid jaqilek mill-patt. Tidnejlek minn gallu l-istess ġlieda u tilfuha. Adam u Eva.
daw kienu ħaġa waħda malla. Il-moment li huma sottomettew lejn ir-rida tad-demonju, spiċċaw ġew fi qbil f'agreement mad-demonju. Allura mbagħad ġara daħlet is-saltna tad-demonju fl-umanità. Sakemm ġie l-aħħar Adam, Ġesu Kristu. Biex jerġa' jirreversja kollox u jerġa' jdaħħalna taħt patt ħaġa waħda malla. Jiena u inti ħafna drabi ninsew, ħafna mill-Kristjani laqas jirrealizzaw li dak li Ġesu ġie biex jagħmel, number one mhux biex jiffonda reliġjon. Forget it. Number two, mhux biex jibni xi katedral, jew jibni xi jinnaf xi tip ta' denominazzjoni. Ġesu ġie biex is-saltna tas-sema tiġi fuq din l-art. Għalhekk jiena u inti nissejħu slaten u qaddisin. Is-sultan mibgħut biex isaltan fejn hemm id-dlamijiet biex is-saltan tal-Alla tasal hemm. Dak huwa xogħli u xogħolok. Mhux li nibdew denominazzjoni jew insiru reliġjużi u nibdew nrednu u nżebġu. Dik ma tara mkien fil-Bibja. Dik mhux is-saltna, dik Ruma. Tħaltuhom xi tnejn. Jiena u inti, aħna l-Iskrittura tgħid fl-ewwel Pietru 2:9, Apokalissi 1:6, Apokalissi 5:10 tgħidlek li Alla għamel lilna qassisin u slaten. Il-qassis jimministra lill-Alla u s-sultan jisaltan fuq din l-art bħala ambaxxatur mibgħut minn Alla biex jirrappreżenta mhux il-Gordon, jirrappreżenta lill-Alla. Jirrappreżenta lill-Alla. Allura kull ma nagħmlu aħna, kollox qed jopera minn fuq patt. Ma nagħmel xejn jiena u inti mingħajr patt. Ħanorikom Efesin kapitlu 2, morru hemm malaj. Efesin 2. Ħanaraw xi skritturi flimkien illum u nħeġġiġkom please ġibu l-Bibja magħkom. Halleluja. Għaw xi ħadd minnkom ir-roti tiduru, tiġa ir-roti tagħkom qed iduru. Qed nitkellem b'awtorità assoluta tal-Alla. Ħanejlek għaliex. Għax jekk jiena u inti naqbdu din ir-revelazzjoni, jiena u inti irridu ngħixu totalment differenti mid-dinja. Tħallix la Super One, la Net TV u laqqas it-TVM, la CNN u laqqas stazzjonijiet oħra jikkondizjonawlek moħħok. Għaw aġenda diabolika fid-dinja u propaganda biex lilek iwaqqawk taħt biża, terrur biex inti ma tista' tagħmel xejn. Fejn hemm il-biża topera, Alla mhux hemm. Ħanerġa' ngħidha di. Fejn hemm il-biża topera, tħallax il-biża li qed ngħidlek jiena mal-biża tal-Alla. Anzi, jalla timxu l-kol fil-biża tal-Alla għax min jimxi fil-biża tal-Alla ma jibżax minn bniedem wieħed fid-dinja. Imma timxi fil-biża tal-Alla. Imma tħallix il-biża taħtbek l-ebda tip għax il-biża mhix minn Alla. Alla jopera bil-fidi. U l-fidi mhux il-fidi fl-arja u l-fidi fil-feelings, il-fidi fil-patt. Jo konfjo in tos promessas, jiena l-konfidenza tiegħi xiex? Fil-wedit tiegħi. Il-wedit ta' xiex? Il-wedit tal-patt. Meta Ġesu Kristu qal jiena nkun miegħekom qatt lil min qala dik lid-dinja qala? Lid-dixxipli tiegħu qalbi tiegħi. Dawk li huma poplu tal-patt. Meta qal dak kollu li intom titolbuni f'ismi, dik la qala lill-Buddisti, la qala lill-Musulmani u laqas qala reliġjużi kollha tad-dinja, qala lil min huma mill-patt tiegħu, parti mill-patt tiegħu. Għax il-moment li inti tissejjaħ dak l-isem ta' Ġesu, inti taf x'inti tagħmel qed tirrilisja il-patt. Dak li qed nagħmlu. Allura inti Ġesu jgħidlek dak kollu titolbni f'ismi, jiena nagħtihulek. Imma dak kollu nitolbok jien inti titagħtihuli. Għax issa aħna ħaġa waħda. Għalhekk il-mara fil-Bibja hija kmandata minn Alla tittoġob ir-raġel. Ir-raġel
huwa kmandat minn Alla fil-Bibja li jrid jaċevola lil martu. Sakemm ovvjament mhux fil-ħażen. Jekk il-mara tgħidli isma' qed tiġini ħsieb immur ħaxixa. Ngħidilha seaweed l-aħjar. Jekk kun imħalta beħwa wara aħjar. Għax inħobb is-seaweed. Dik l-unika tip ta' ħaxixa nista' niekol. So, ġifieri jekk hija xi ħadd tgħidli xi ħaġa li tmur kontra li jien li ħadd poġġini in jeopardy to break the covenant, I will never do it. Let me tell you something, brothers and sisters, wakey. ħafna minnkom kontinwament you put your covenant in jeopardy. Meta inti tagħmel il-boss l-Alla tiegħek u tibża li keċċik mix-xogħol imma ma tibżix li Alla jalaqlek il-bib tal-ġenna f'wiċċek. Ħafna Maltin hawnhekk il-bieraħ konna ġotiġ, imsiken għax huma msiken. Mħaġġ għalija, imma Alla jagħmel l-invit u bħalma kollha ħafna tiġijiet. Sewwa inti tirċievi l-invit, sewwa jkollok aptit u ma jkollokx aptit, inti tmur dak it-tiex biex tonora lill-arus, il-arusa minn stidnek it-tnejn. Taf li Kristu kontinwament qed jiftfa l-inviti u kontinwament jibsquh. Alla llum qed jagħmel l-invit għal xi wħud minnkom għall-ewwel darba. Għal xi wħud minnkom biex terġgħu tagħmlu tiġdid u tat-tnedijiet tagħkom ta' żwieġ. Il-bieraħ ħed Jesmond, kont darba tidħol, Jesmond u Anita għamlu tnedijiet ngħidulhom tal-patt. Words that seal the covenant. Oh man, please let this. Did you know that every covenant is sealed in words? Kull patt fil-kreazzjoni kollha, għax fil-ġenna m'hemmx patt. Il-patt kellu jsir fuq id-dinja minħabba li kien hemm tifrik. U Alla kellu jerġa' jagħmel patt biex jerġa' jiġbi dak li tfarrak, jerġa' jagħmlu ħaġa sħana. Taf li inti kull patt li jsir fid-dinja isir bil-kliem. Taf li l-patt li inti bdejt ma' Alla fuq din id-dinja permezz ta' Kristu bdejtu bil-kliem. Dak li ngħidula l-istqarrija tal-fidi. Meta jien qed ngħid l-istqarrija tal-fidi ġfisser l-istqarrija tal-patt. Dik tfisser tal-istqarrija tal-fidi. Mhux jiena nemmen fil-bambin dik mhux stqarrija, dik baħnanata. L-istqarrija tal-fidi tfisser dak li Alla qal fuqek int tirrilisjah. That way you're putting God's covenant on your lips. B'dak il-mod inti qed tpoġġi l-patt Alla fuq xuftejk. Meta inti jum ilu f'Malta jew 3 ijiem ilu eżatt ma nafx kemm, tgħidx kemm għamlu kummerċ tal-Lidl u tal-Scots u tgħidx kemm marru tajjeb, halleluja, praise the Lord, glorja l-Mulej. U żvujtjawlhom supermarkets. Taf xrajna nies ignoranti mill-patt. U ħafna minna wis probabbli jmorru l-qudies jaħilsuha ta' kull nhar ta' ħadd filgħodu. Jiena mort nixtri 2 bottijiet ħalib just in case. Halleluja. Għax ommi kienet tgħid li inti fuq it-tetejx, fuq it-tenejx. Halleluja. Isma' Efesin kapitlu 2, morru. Vers 11. Ftakru mera li intom bis-sinjal tal-pagani f'ġisimkom u li kontu imsejħin bla ċirkonċiżjoni, taf xi tfisser bla ċirkonċiżjoni? Bla patt.
ħanerġa' naqra ħadi. Ftakru mera li intom bis-sinjal tal-pagani f'ġisimkom li kontum sejħin bla patt minn dawk li kellhom il-patt mamul bl-idejn fil-ġisem. Halleluja. Ftakru li f'dak iż-żmien kontu mingħajr Kristu. Kontu barra miċ-ċittadinanza ta' Iżrael, barranin għal patti tal-weda. Barranin għal patti tal-weda. Ġifieri intom ma kontux qed tibbenefikaw mill-wedit li Alla wiegħed il-poplu tiegħu permezz tal-patt. Kontu bla tama. Kontu bla tama. Kontu bla Alla. Ħanilkom aħwa. ħafna Maltin, u fid-dinja kollha, ta' ma ħankellem għal Maltin, għandhom għajnihom mimlijin li sejrin il-ġenna, sewwa, il-kelma tal-Alla ma jaqrawix, l-esperjenza ta' twelid minn ġdid qatt ma kellhom, però reliġjon minn saqajhom sawidnejhom u rashom mimlijin. Alla mhux reliġjon irid relazzjoni is-siġillata fid-dem qaddis ta' Ibnu Ġesu Kristu f'patt. U meta inti għandek nies Maltin, naf li llum il-ġurnata u anke min jisqal li huwa ateju bħal xi jiblaħ fuq it-televiġin. Sewwa jisqaru li huma atej, però ħafna Maltin jisqaru li aħna nemmnu fil-bambin. By the way, jien ma nemmenx fil-bambin. Jiena nemmen fir-Re Ġesu Kristu Sultan ta' Slaten, Re tar-Rejiet. Halleluja. Allura meta ndek daw it-tip ta' nies f'Malta qed jgħixu stranġieri barra mill-patt. Ma jistgħux jgħixu bil-fidi kif jisimgħu naqra xi ħaġa, jibżgħu jitwerru u jmorru jiżvujtjaw supermarket, mhux local store ta'. Gloria l-mulej. Malta tan alkoll, il-business għaddej. Fil-aħjar żmien. Meta semgħu fuq il-coronavirus dak kien l-aħjar żmien. Għax il-business it-triplawh ikkwadruplawh. Halleluja. Praise the Lord. Sewa. Ħanfakkarkom fi storja li ħafna minnkom mitħla tagħha. Tiftakar meta Alla sejjaħ il-poplu tiegħu mill-Eġittu? Tiftakar il-poplu Eġittu kien hemm bejn wieħed ieħor Iżraeliti, ħafna teologi jgħidu li kien hemm madwar 2 miljuni ġewwa l-Eġittu. Żgur li nazzjoni, jekk taqbżu Malta għandek 4 nazzjonijiet bħal Malta. Sewwa mill-inqas. Imma insomma, għajna 2 miljuni. Nazzjon ovvjament. Alla sejħilhom biex joħorġu mill-Eġittu. Taf li meta Kristu sejjaħlek lilek għalek biex toħroġ mill-Eġittu? Imma l-problema hija ħafna Kristjani ħarġu mill-Eġittu, imma l-Eġittu għadu ġo fihom. Jitkellmu bħal l-Eġittu, jaħsbu bil-mentalità tal-Eġittu, jagħmlu deċiżjonijiet kif kienu jagħmluhom fl-Eġittu, u mbagħad jiġu l-fellowship u jgħidu praise the Lord. Tiqafx tiġi, you're gonna get it eventually. Mela għandek poplu inti li Alla ħarġu mill-Eġittu u tafu l-kastigi kollha li ġew fuqhom, tafuhom. By the way, jekk għal xi ħadd minnkom tgħidu Alla ma kienx fair, Alla tant kien fair li l-aġenzjani għallhom jekk intom tagħmlu li qed ngħid il-poplu tiegħi, l-istess protezzjoni li ġejja fuq il-poplu tiegħi ħadd tiġi dwakom fuqhom. Imma ma semgħux. Għax infatt il-Bibja tgħidlek li kien hemm xi ħud li jemmnu xejn jgħid Alla permezz ta' Mosew ma kienux Lut, imma għamlu xorta dak li għamlu Lut, għamlu l-Passover, il-Bibja tgħidlek li anke lilhom ipproteġi Alla. Issa aħna llum għandna hawn xi ħaġa f'postna li ħafna jikbar minn Mosè. Ġesu Kristu li qed jgħixu jammar u jimxi fost il-poplu tiegħu. U d-dem tiegħu għadu qawwi u glorjuż u fejn il-patt tiegħu jiġi rilisjat u attivat l-ebda pesta u l-ebda kastik ma tersaq lejn il-poplu tal-Alla. Halleluja.
ħanidkom storja vera. Darba kien hemm ċertu wieħed jismu John G. Lake, morru aqraw fuqu, John G. Lake. Dan kien apostlu talla fis-South Africa. Insejt minn fejn kien jekkux minn North America jew insejt minn kien imma Alla kien se jaħlu biex imur is-South Africa fejn kien hemm ħafna qed imutu bil-pesta bil-bubonic plague. Ġis ma jtuha bubonic plague? Sewwa? Da marem raġel ta' fidi jaf xi tfisser li tkun f'patt malla li jista' kollox u beda jgħin in-nies bil-pesta. U meta qalulu minti kif qed tagħmelek ma tibżax għallhom le. Għallhom għax il-ħajja ta' Alla ta' marfija kellu rivelazzjoni ta' Romani kapitlu 8 vers 2. Fejn il-Bibja tgħidlek il-liġi tal-ispirtu tal-ħajja tal-Alla taħdem fija. Sewwa, for the law of the spirit of life is working in me. Sewwa, u kellu dik ir-revelazzjoni li hija patt, huwa kollu klim ta' patt. U da beda, u meta x-xjentisti qalulu ma ħanaraw kif inti lek mhux qed missek. Poġġewlu jdejh taħt il-mikroskopju, poġġewlu l-virus fuq idejh u jaraw il-virus taħt il-mikroskop jiddiżintegra. Din hija riċerkata, da mhux qed nivventa jien. Bħal John G. Lake għaw tiġa ħafna f'Malta, imma tidu tqumu mir-raqda spirituali u tqumu bħal ma jgħid l-Iskrittura fil-Ktib ta' Efesin kapitlu 4, awake to righteousness. Xi tfisser awake to righteousness? Dak kollu klim tal-patt. Meta fit-Testament il-Qadim, meta l-Qassis il-Kbir fit-Testament il-Qadim kien jidħol fit-tempju darba fis-sena, kien hemm qassisin jidħlu f'parti mit-tempju kuljum, parti mit-tempju kien jidħlu kuljum. Però fil-post l-aktar qaddis kien jidħlu darba fis-sena, il-Qassis il-Kbir. Il-Qassis il-Kbir fit-Testament il-Qadim kien jidħol bid-dem tal-ħaruf, joffri ħalih innifsu u għad-nub tiegħu u għad-nub tal-poplu. U kienu jistennew wara l-portiera. Ħafna drabi kienu jibżaw jekk mhux ħajspiċċa jiġi maħruq hemmhekk u kienu jorbtuh bil-ħabel biex jekk just in case jiġi mixwi, ħadd ma jista' jiġri, ħadd ma jista' jmur jidħol għalih, jridu jiġbduh bil-ħabel. U dawn insomma wara li kun ħareġ jippreżenta d-dem tal-ħaruf fuq l-arka tal-patt. L-arka tal-patt tirrepreżenta ismawni. L-arka tal-patt tirrepreżenta it-tron tal-Alla u tirrepreżenta l-Kristu nnifsu. Dak kien joħroġ minn wara l-portiera u kien jgħidilhom poplu għal sena oħra dnubietkom mottija. Mottija mhux imneħħija. Mottija. U daw kienu kollhom għalmenu roħ moħħhom mistrieħ li għal sena dnubietom ġi maħfur u issa jistennew sena diħla. Ma qatt ma kien eradikat, imneħħi id-dub dejjem kien għadu hemm. Ma kien motti, ġifieri Alla ma kienx ġudikom fuqu. Sewwax kien inqatlu l-ħrief. Issa fit-Testament il-ġdid għandna qassis ieħor kbir. Darba ma daħalx joffri id-dem għad-dnubietu għaxu stess kien bla dnub. U daħal joffri għad-dnub tagħna, mhux għad-dnub tiegħu, imma mhux bid-dem tal-ħaruf, bid-dem tiegħu stess. Jidħol fil-Bibja tgħidlek fil-Ktib tal-Lut kapitlu 8 u 9. Tgħidlek jidħol fil-post l-aktar qaddis. Mhux ta' Ġerusalem u ta' Iżrael, tas-sema. U joħroġ minn hemm u jgħidilna naw dnubietkom imneħħi u jien mhux biss ħfirtilkom dnubietkom imma għamiltkom bħali. Għax issintom you are now called righteous. Ġustifikati. Daqs li kieku qatt ma dnibt.
Dak huwa kollu benefiċċji tal-patt, tad-demm ta' Kristu. U allura issa jibgħatek jgħidlek mur fismi. Ġifieri mur jirrappreżenta lili, tkellem bħali, xandar bħali, aġixxi bħali. U l-opri li rajtu ta' nagħmel jien, għamluhom intom ukoll u ħafna iktar minn hekk għax jien reġa' sejjer int il-Misih. Qed tifhmuha? Grazzi Ġesu. Halleluja. Aħna naqdu Alla ta' patt. Meta aħna nitkellmu fuq il-barkiet, il-fejqan, il-paċi, il-ferħ, il-ħelsien, il-finanzi, il-barkiet finanzjarji, il-maghfra tad-nubiet, il-protezzjoni. Fl-aħħar ta' żminijiet, fil-ktieb tal-Apokalissi, jitkellem fuq ċertu kastigi li ġejjin fuq id-dinja. Kemm minnkom tad-dinja, holiday, inti tad-dinja holiday. Kemm minnkom tas-saltna holiday. Mela mhux qed jgħid għalikom. Imma fuq id-dinja ġejjin kastigi. U Alla jgħid imma lill-poplu tiegħi ma jmissuhomx. Hallelujah! Woo! Glory to Jesus! Daw il-kastigi mhux għall-poplu tiegħi, għax dak il-poplu tiegħi diġà aċċetta d-demm tiegħi, diġà ġie ġustifikat u meta ġej għalihom mhux ħankellhomhom fuq dnub, ħankellhomhom uliedi ejja ħammorru fil-ferħ tal-Missih. Hallelujah! Gloria l-Mulej! Wow! Tafu li tgħidlek l-Iskrittura morru aqraw Lut kuluh bit-Taljan bl-Ingliż, bl-Amplified, bil-NIV, bil-NSAB, bil-King James, aqraw kuluh. Lut kapitlu 9. Għax letteralment tgħidlek meta Ġesu Kristu ġej, mhux ħajsemmi lill-Knisja, mhux ħajkellemha fuq id-dnub. Issa l-mistoqsija hija di. Int żgur parti mill-Knisja ta' Kristu. Int żgur parti id-DNA tal-la fik. Int żgur qed tirrappreżenta bħala xhieda fidila il-patt Alla fuq din id-dinja. Jew ġast tiġi river of love. Jew ġast tidħol f'binja. Jew għadek iż-żebbiġ. Jew għadek titlob il-qaddisin. Jew għadek tikkuntattja l-mejtin. Jew għadek titkellem mal-mama u tgħidlu l-papa kemm nimmiżjak. Issa tgħidli ma b'daqshekk Alla x'temmillu differenza. Xejn. Id-differenza lilek tagħmel. Għaliex? Ħanorikom xi affarijiet fl-Iskrittura, kemm minnkom tidu taraw xejn il-Bibja. Morru fi ktieb ta' Ħosea kapitlu 8. Ħosea kapitlu 8. Ħanorikom ċertu skritturi li aħna forsi qatt ma smajnihom kif qed nisimgħuhom illejla. Halleluja. Ħosea 8. Issa, ma nafx, jina, għaw xaħat minnkom bħali ma temnux fil-kombinazzjoni. Jina ma nemminx fil-kombinazzjoni, bisseri ta' dejlek. Ma nemminx fl-ebda tip ta' kombinazzjoni. Ma nemminx. Number one, l-Iskrittura tgħidlek il-passi tal-bnidem ġustu ma gwidati mill-mulej. Allura kull fejn mur jiena ma mhux hemm kombinazzjoni, jekk int qajt miegħi ma tqajtx miegħi b'kombinazzjoni għax Alla rrid li inti tintaqa' miegħi. Sewwa? Imma parti minn hekk, dil-ġimgħa kelli ħolma. U kelli żewġ ħolmiet infatti. U tnejn huma sbieħ. Ma waħda minnhom kienet hekk li rajt li l-mulej jgħidli irridek iddoqq ix-xofar 3 darbiet fuq il-poplu tiegħi. Għal dawk li minnkom bħali ma temnux fil-kombinazzjonijiet. Illum jiena l-messaġġ kollu kien hawn fl-ispirtu tiegħi. Ma mbagħad immur id-dar insib skritturi biex nibbaża l-argument biex intom titalmu il-poplu tal-Alla jinbena. Mela niftaħ fil-ktieb ta' Ħosea u kapitlu 4 kapitlu 8 raġidaj.
Tgħid, set the trumpet to your mouth. Illustrina, men. Kombinazzjoni, din kombinazzjoni. Jekk tgħid li kemm il-darba qrajta di f'ħajtek. Għas niftakar li qrajta darba. Issa rajta kemm il-darba da. Imma qatt ma stikjat ma' moħħi. Taf fuq xi xed titkellem di. Kif il-poplu ta' Iżrael nesa l-patt. U kif kull darba li l-poplu ta' Iżrael dineb meta kiser il-patt. U kull meta dineb qed jidneb kontra l-patt. Taf li meta inti tidneb kontra l-patt? U għal le, ma tagħmlu xejn differenza, lilek tagħmilek id-differenza kollha. Set the trumpet to your mouth. Poġġi il-xofar, il-tromba, jew trombetta, ma ħalqek. And he shall come like an eagle against the house of the Lord. My God. Jiġi bħalajk kontra id-dar tiegħu stess. By the way, għal dawk li intom tinsew il-Bibja. Taf li Alla qatt ma jibgħat il-profeti ċanfar id-dinja? Alla dejjem jibgħat il-profeti ċanfar il-Knisja. Iżajja batu lill-poplu, Ġeremija batu lill-poplu. Ġwan il-Battista batu lil min? Il-Maltin. Le, batu lil-Lut. Kristu batu l-ewwel għad-dar ta' Iżrael, bibjadejlek, Mattew 10. Mbagħad għad-dinja kollha. Imma, mela meta inti għandek kelma li jiena ma nemmenx fil-kombinazzjonijiet, Alla qed jgħid li l-poplu tiegħu River of Love illum għax jiena għadmilkom għand nitkellem, u għal dawk li għandu widnej biex jisimgħu fuq il-YouTube. Alla tgħidilkom oqgħodu attenti. Issa trumbetta tista' tfisser ħafna affarijiet fil-Bibja, imma it's also a warning. Infakkarkom, issa, jekk jiena u inti nimxu fil-patt, nimxi in the righteousness of Christ, jiena nimxi verament fis-sewwa ta' Kristu, jiena m'għandix għalfejn nibża. U meta Alla jtik twissija ifraħ. Minti hi tiġġudika, ma niġġudika xejn, inwissi kiva, issa wara tista' tmur tagħmel paprata, tħabbix rasek għamel li trid. Le, inwissi, jiena msejjaħ biex inwissi. Mhix msejjaħ biex iġġudika. Hemm differenza kbira ta' bejn twissi u tiġġudika. Jiena nwissik, għamel int. Skont il-kelma tal-Mulej. Isma'wa. U jiġi bħal lajkla kontra d-dar tal-Mulej stess. Because they have transgressed, għax daw dimbu kontra l-patt tiegħi u rrebellaw kontra l-liġi tiegħi. Eżi saħwa. Isimgħu nisew River of Love u isimgħu nisew nies tal-Mulej. Għodu attenti x'qed joħroġ minn femmok. Għodu attenti. Tgħid li mibda' sika la tagħmel daqfer differenza. Ħanfakkarkom xejn l-Iskrittura Ġesu Kristu jgħid dal-kliem fil-Bibja tagħkom qiegħed bil-aħmar. Ġesu jgħid f'Mattew kapitlu 12 minn vers 33 sa 35 jgħid hekk. B'kull kelma li toħroġ minn femmok inti jew tiġi kundannat jew tiġi ġustifikat. Mela jew ħanoħroġ il-patt minn fommi u jiena nkompli nistabbalixxi l-patt Alla f'ħajti u fejn ngħix, jew nkella noħroġ il-kelma li tmur kontra l-patt u nkun qed nidneb kontra l-patt. Ħanejda ħansemmiha wkoll di meta nqasqas kontra nies, meta niggossipja, meta nivvinta ħmerijiet kontra dak u kontra l-ieħor. Meta nattakka ħija nattakka lill-oħti, ħanfakkarkom xtejt fil-ktieb ta' Eżajja 58. Tgħidlek jekk inti tagħmel hekk, inti qed tikser il-patt. Sewa, meta jiena minflok isimgħuni, għasħan indirizza dawk li marru żborzjaw supermarket, nispera ma kien hemm xi wħud minnkom fija. Għax għandek bżonn tindem doppju kieku llejla. Sewa, imma għal dawk li intom tgħidu li intom Alla imwilda minn ġdid. Minn fommok xi joħroġ kuljum?
Biex inti kollok idea kif il-bniedem ta' Patt jitkellem, lej min għandek tħares? Lej Ġesu. Ġesu kien il-patt Alla f'operazzjoni. Jesus Christ was the covenant of God in operation upon this earth. Aħwa, is-saltna Alla topera u tiġi rilisjata fuq din id-dinja permezz tal-patt. Infatti is-saltna Alla ma toperax imkien iktar ħlif fejn il-patt stabbilit. Għalhekk inti jiena u inti nistgħu nitolbu għal fejqan għax huwa parti mill-patt. Nitolbu għal ħelsien għax huwa parti mill-patt. Id-dinja ma tistax tirċievi fejqan, iridu jduru lej il-patt li huwa Kristu biex jirċievu l-fejqan. Qed tifhmu? Oqgħodu attenti. Anka oqgħodu attenti smaj storja dil-ġimgħa ta' xi ħadd jikteb lil-mara ta' waħda, il-mara fuq ir-raġel tagħha li qed jaqlibilha mhux vera biex iġellet kopja biex intkom tkunu tafu dak affar xogħol mid-demonju. U anke jekk ma raħx il-pastor, Alla tira. Tafx nibża jien? Li ħajkonna xi ambaxxaturi fl-infern minn River of Love. Alla hija tħares imma ħjar tibda tħares int. Il-lejla Alla qed iħares. U Pawlu xejn fl-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 4 u 5. Jgħidlek din hija twissija ta' maħabba. Għax jiena u inti taf x'nagħmlu ħafna minna nitkellmu bħad-dinja. Efesin kapitlu 4, Pawlu jwissi li laqqas tista' tobsor li minn xi wħud minnkom kif qed titkellmu. Tgħid li ma fiha xejn daqshekk. Ismawni. Mill-abbondanza tal-qalb mhux tab xejn li Iżajja l-profeta meta kellu l-viżjoni tat-tempju tal-Alla, għallu bl-Ingliż inħobb ngħidha għax iktar sabiħa, woe is me, for I'm a man with unclean lips. Wow għalija, għax jiena bniedem b'fom u b'xuftej maħmuġa. U l-Bibja tgħidlek kien hemm anġlu u qabad il-faħam minn quddiem l-art tal-Alla u messu dik il-faħam ma' fommu. Għalhekk aħwa meta jkun hemm ċertu ċirkustanzi fuq il-news, għax ġejja l-marda, għax ġej il-coronavirus, u mbagħad għadha jiġi l-corona beer. Segwa. Ħanejlek aħwa. Intom ma tafux li fl-Iskrittura tgħidlek what you say is what you get. Taf li fil-Bibja dik you shall have whatsoever you said. Remember that, Mark 11, 22, 23, 24. Jesus said, warned his people, not the world. Ġesu warnija lil poplu tiegħu. Inti kollok dak li int tgħid. You will have whatsoever you say. Mela Ġesu il-poplu tiegħu qed jgħidu qodu attenti kif qed tużaw il-fomkom u għalhekk il-mole qalli fl-ispirtu tiegħi għalli jgħid il-poplu tiegħi li jpoġġu l-patt tiegħi fuq fomhom ħalli xejn minn tad-dinja ma jersaq lejhom. Għalhekk inkull filgħodu nirrilisja l-patt. Kif, Pastor? Naqbad Psalm 91, naqbad 1 Peter 2:24, naqbad 2 Corinthians 5:17, naqbad 1 Corinthians chapter 6 verse 17. Xej daw l-affarijiet. Tgħid jiena kapaċi għal kollox u niflaħ għal kollox permezz ta' Kristu Ġesu Kristu li qawwini. Akbar ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 4 akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja. Grazzi mulej l-ewwel Timotju kapitlu 1 vers kapitlu 1 l-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 7 u kapitlu 2 tgħidlek li Alla ma tani spiritu ta' biża' ma tani spiritu ta' qawwa u ta' ħabba u ta' dixxiplina. Jiena mbagħad nikkwota fil-ktib ta' Deuteronomju meta Alla tal din il-kelma lil poplu tiegħu tal-patt għallhom intom tkunu u mux id-demb. Intom tkunu mbirka u mux xiskuta. Mela jena id-dikjera li jena mbirka u mux biskut. Jena sejri l-fuq u mux l-isfel. U anke jek Malta tfalli jena nkun għadni sejri tajib.
Għaliex, għax ir-realtà tiegħi hija differenti ħafna. U meta jgħidulhom inti kif titkellem, żgur mhux bħalek. Jiena rrid nitkellem, irrid nirrilisja minn fommi il-patt. U għalhekk il-mole għalli put my covenant on your lips. Isimgħuni sew! Għax nara ħafna nies fuq Facebook well-meaning imma tuba. Mhux katuba, tuba. Jew tubi. Imsieken ta' ġej il-virus u jibdew jgħidu għodu attenti bil-virus u ġej dak il-virus u inti tgħid li inta l-bambin u ta' Ġesu. Ma tistax ġagbu kapitlu 3 marru qrawha ma jistax mill-istess fom joħroġ ilma ħelu u ilma mielaħ, joħorġu barkijiet u joħorġu saħtijiet. Qed tifhmuha? Allura għal min jaraf li aħna poplu ta' patt, ħantikom skrittura oħra, morru fi ktib ta' Judges 2, morru fi ktib ta' Judges, imħalfin. Judges 2, kapitlu 2, vers 20. Għatuħdu pjaċir, kemm inni ngħid, għax pers li qed inħossa ħafna fl-ispiritu tlift kull sens ta' ħin. Kemm inni ngħid? Min xi 8 nofs? Xi 8 nofs, mela minn nissi għax qed inħossni qisni nixglet sija ta' fuq. Hallelujah. Praise and worship team, would you please come? Judges capítulo 2. Verse 20. Then the anger of the Lord was hot against Israel. Il-rabja u l-kolla talla kienet taħraq kontra Israel. Għax he said, għax dan il-poplu, dan il-nazzjon, dineb kontra l-patt li jiena kmandajt il-missrijietom u ma semawx mill-vuċi tiegħi. Mela x'qed jgħidilna l-muli hawnhekk? Kull meta jiena u inti bħala Kristjani nidimbu jew ngħixu id-dnub jiena tinkisser il-patt. That's what he's saying. Jiena tinkisser il-patt. Mhux just dnub, qed inkisser il-patt. U x-xitan irid ninkisser il-patt biex ix-xitan ikollu dritt fuq ħajti. Għaliex mulej tlaqtni? Għax tlaqtni jent. Tiftakar ma tgħidlek dik tagħmilix u għamilta xorta? Tiftakar ma tgħidlek tmur x'hemmhekk u mort xorta? Tiftakar ma tgħidlek għamel hekk u inti jekk li mbagħad nagħmilha? Tiftakar ma tgħidlek aqra l-Bibja? Faħħarni, imxi bil-fidi. Alla mhux giddi. Alla ma jitilqek imma aħna jtolquh ħafna drabi. Issa, Alla mhux ħajaqta' qalbu minnek, però hemm ir-realtà tad-demonju. U l-mulej, il-moment li d-demonju jarak li inti qed tiżvija mill-mal-mulej, mhux ħajħenna lik, ħajjipprova jieħu opportunità biex jibilek. Taqta' qalbek int, u jekk xi darba tajt qalbek, żgur mhix minn Alla. Amen? Halleluja. Aħna nippritkaw il-Bibja tajt il-kelma tal-patt. Għax hija permezz tal-patt ta' Alla li aħna nirrilisjaw isimgħu stess id-dominju tal-Vanġelu tas-saltna fuq din l-art. Meta aħna konna fid-dinja, aħna konna taħt patt ta' ieħor. Kont taf li kont taħt patt ieħor? Meta inti x-xitan over minn Adam u Eva, u daw kollha li twildu fid-dinja mbagħad saru sudduti tiegħu, dak għax Adam u Eva għamlu agreement mad-demonju. Imma għandek Kristjani, jgħidu huma Kristjani u jitkellmu bħad-demonju. Għax dal-waqt immut, u dal-virus joqtolni, għax din il-Alla mhux qed jismani, u li mid-dera abbandonani, u għax Alla tarrax, dak mhux kliem ta' nies li jarfu il-patt. Dak huwa nies li huma tal-patt imma msiknen qed jgħixu bħal ma jti Alla jgħid. Il-poplu tiegħi, il-poplu tiegħu jiġifieri stejn. Il-poplu tal-patt jiġġarraf xorta waħda. Minna qas tarfi. Ħosea kapitlu 4 vers 6. Il-poplu tal-Alla jista' jiġġarraf? Iva. Ftakar, it takes two to tango. And it takes two for a covenant to function.
Il-good news ma' Alla li Alla ma jabbandonak anke jekk titilqu int. Alla jekk ma jabbandonak, jibqa' jistennik xorta. Imma in the meantime, qabel jiġi d-demonju jtik kaxkira. U tiġi lura l-mulej bruxma ta' bruises. Dbenġi. U ma jkunx għamilhom lak Alla. Kemm naf nies? Kemm wissejt nies f'ħajti bis-serjetà ngħidilkom? U xorta jagħmlu li nwissihom. Kellek raġun ta' pastor, mhux għal raġun qalbi. Għalhekk dik hija l-importanza tal-obbedjenza, l-obbedjenza lej il-mulej. Għax l-obbedjenza tgħinek tgħix fil-patt biex inti topera u tibbenifika mill-patt. Qed tifhmu? Ix-xitan irid jiġġielidlek kontra l-patt. Tidnejlek kemm huwa ħażin id-demonju. Mela meta jiġi l-Antikrist, taf x'ħajamel? X'ħajamel l-Antikrist? Ħajamel patt. Tafu? Li meta ġej l-Antikrist, li ħafna jemnu li diġà huwa ħaj u diġà huwa fostna. Jiena nemmen il-profeta tiegħu diġà huwa fostna. Tafu? Li meta ġej ħajamel patt fid-dinja, tafu? Kemm tridu tkunu marfa qalbi? Tafu li l-Antikrist ħajamel patt, tafu li. U l-Bibja tgħidlek wara klesni u nofsi dak il-pattu bat jinkiser. Tafu li ħafna Kristjani qegħdin fil-periklu li jekk ma jinħatfux u jkunu hawnhekk qabel jkollhom jieħdu l-marka bil-fors tal-bestja. Meta aħna nitwildu mill-ġdid, aħna nitwildu it-trasferiti taħt patt ta' Alla. Ġifieri nsiru ħaġa waħda mal-Alla. Meta Alla jgħidilna tagħmlux idoli, la tqimuhomx, la tadorawhomx, la tikkontattjax il-mejjed, la titlaqx il-martek jew il-żewġek. Toqgħodx titlob għal-mejtin jew għal dawk li telqu l-ħajja l-oħra. Ġesu jgħidilna ħalli l-ħajjin mal-ħajjin u l-mejtin mal-mejtin. La tisraqx, la tikdibx, tiġġildux bejnietkom din isbaħ. Għax għandek tnejn nies tal-patt jagħtu bejniethom qishom tad-dinja. Nisimgħuni di aħwa. Meta jiena tfal tiegħi Ġożaja u Mikaja ikollhom xi jgħidu, it-tnejn jibqgħu wulidi ta'. U taf xi kolli nagħmel bħala missier, it-tnejn jaqilgħu punishment. It-tnejn ma jaħoluha. U probabbli Alla ma joperax naħseb dejjem hekk. Imma ara x'disgustat meta int għandek tnejn jgħidulhom li huma Kristu nħobbu tnejn lil-mulej u jitajru u jiġġieldu bħal kelb u qattus. Ma nafx li ma kelb qattus għax jiena kelb qattus għax kienu jinħabbu. Għax meta jgħidux kelb qattus ma nafx hemm mhuwiex sadik mhux vera. Aħjar tgħidulhom daw jiġġieldu u jagħtu qishom żewġ Kristjani. Qed tifhmu aħwa? Aħwa, il-mulej jħobbkom. Alla jħobbna. Alla mhux qed jikkundannak. Imma Alla twissina. Poplu tiegħi. Diħlin fi żmien. Ara fil-patt tiegħek. Irrilisja minn fommok bis-silpat tiegħi ħalli fil-ħajja tiegħek u fil-ħajja ta' familtek u fil-ħajja tal-poplu tiegħek. Inti tkun ix-xhieda ħajja li Alla huwa ħaj. Il-patt tiegħi għadu b'saħħtu u fejn tmur inti tmur is-salda tiegħi. Halleluja. Grazzi Ġesu. Għalhekk illuminaw inti. Fi Kristu aħna llum il-patt Alla fuq din l-art. Fit-tezmin ħanorikom l-aħħar skrittura. Morru fi ktib ta' Lut kapitlu 3. Din l-iskrittura vera fija x'tomot. Ħanet olbu fl-imkien. Halleluja, grazzi Ġesu. Il-mulet ifejq il-ġaħat bħalissa.
Anka meta tisimgħu bad news ja ħasra. Naf li ħafna minnkom tħobbu taraw in-news. Għodu attenti. Għax ikun hemm ħafna bad news. U taf ximlik bil-biża, bin-negatività. Li xi ħadd fil-familja li inta qatt ma taf x'inhu għaddej f'Malta. Jiena ma ngħix f'Malta, jiena ngħix fi Kristu. Jiena ngħix fis-Saltna. Ġismi biss jgħix f'Malta. Għax inti qisek rasek biss fi sħab, mhux rasi biss jien kollega min fi sħab. Jiena irxuxtajt ma' Kristu u mi jgħad poġġut fis-sema, fuq la fis-sema, halleluja, fuq kull qawwa u saħta, fuq kull ħakma u fuq kull awtorità għax miegħu ġejt irxuxtat fi Kristu Ġesu. Halleluja. By the way, qed nikkwotalkom Efesin kapitlu 2 vers 6. Isimgħu din il-skrittura kemm hija powerful. Hebrews chapter 6. Excuse me, chapter 3. Hebrews 3. Iridkom taqrawha sewa vers 1. Isimgħu. Ħuti għad-disin. Ħuti għad-disin. River of love, intom kollha għad-disin. Intom li verament esperjenzajtu twelid miġid, intom għad-disin, intomx minn dimbi. Taf kemm nisma' ħbarijiet. Għax jiena tal-bambin u jiena midneb, mela ħi għandek bżonn is-salvata u titweled miġdid. Għax il-midnbin ma jidħlux fis-salvata smewwied. U l-bambin mhux ħassibu hemm lanqas. Qed tifhem? Taf li Pawlu ġielet-ilkom din manna l-ġodda l-lejla fl-imkienu hemm bżonn nisimgħuha. Taf li Pawlu qatt ma jindirizza darba lill-Kristjani bħala midinbin. Gordon John Manxa mhuwiex midneb. Titħaq, praise God, qed inġiblek il-ferħ, kompli tħaq. Int jekk għandek il-Kristu m'intix midneb. Int qaddis. Inti diġà parti mis-saltna, Alla bid-DNA glorjuża qaddisa tiegħu diġà qed jopera fik. Halleluja. Isimgħu għadi. Ħuti għaddisi. Li għandkom sem fis-sejħa tas-sema. Għandna sem. Diġà jiena għandi sem fis-sema. Aħsbu fl-apostlu l-qassis il-kbir tal-fidi li aħna nistqarru. Tal-fidi li aħna nistqarru. Aħsbu f'Ġesu. Ħanaqraħilkom bl-Ingliż, għax bil-Malti mhux għasek uff. Therefore, my holy brothers, partakers of heavenly calling, consider the apostle and the high priest of our confession. Il-qassis il-kbir tal-istqarrija tiegħek. High priest of your confession. Did you know that Jesus Christ, when he is in heaven, and he's listening to you talking like the earth, like the sinner, like the lost, you're sinning against his covenant. Jesus takes your confession of the covenant and makes it happen. Ġesu jaqbad l-istqarrija tal-patt tiegħek. Meta jiena ngħid permezz tal-ġrieħi tiegħu jiena nfejjaq, x'qed nirrilisja? Il-patt. Meta jiena niddikjara li kbar dak li huwa hemm fija minn dak li hemm fid-dinja, x'qed nirrilisja? Il-patt. Meta jiena niddikjara li jien għandi l-ħsibiet Kristu u moħħ Kristu, x'qed nirrilisja? Il-patt. Id-dinja ma sax tirrilisja xejn minn dak. Allura l-moment li nirrilisja l-patt tiegħu, Kristu jgħid dan huwa l-patt tiegħi. Is-siġillat bid-dem tiegħi. Imħallas bid-dem, settled. Dak għadu kif qal li permezz tal-ġrieħi tiegħi nfejjaq, settled. Dik għadha kif qalet li hi kapaċi tagħmel kollox permezz tas-saħħa tiegħi ta' Kristu li tqawwini. Settled. Għax Alla ma jismanix. Missier da balalu. M'hemmx tagħmel. Għetlu li ma tilqaqat, imma xabajajt li abbandonajtu. Għax irridu ħass xi ħaġa. Ibatlu ħassa.
people of God, are we awake? Tonight we're going to have the great awakening. Fil-testament u fil-patt il-ġdid, Ġesu ġi ħallas għal kollox għalina biex jerġa' jieħodna lura fil-ġnien ta' Eden. River of Love is an Eden on earth. Imma now let's talk as people of Eden. Aħna poplu ta' patt irrestawrati sħaħ malla permessa Kristu u rridu nitkellmu, naġixxu u naħsbu bħal nies li aħna ħaġa waħda malla. Amen. Meta jiena ngħid il-kontrarju qed nidneb kontra l-patt. Qed inkisser il-patt, qed nagħti spazju lid-demonju. U ħanejdilkom aħwa, d-dinja dieħla fi żminijiet. You better get this as your second nature. Id-dinja dieħla fi żminijiet li aħjar tkun taf dal-messaġġ bħal ma taf in-nifs li tieħu kuljum. Għax l-Iskrittura tgħid li fl-aħħar ta' żminijiet ħafna nies tifqilhom qalbhom bil-biża' u jiżvujtjaw is-supermarkets. U da għadu ma ġi xejn. U lej River of Love u l-poplu tiegħu xejn ma jiġi f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Għax l-ebda arma msawra kontra tagħna ma tirnexxi f'isem Ġesu Kristu. Halleluja! Glorja lilek Ġesu. Amen. Jekk il-lejla inti tgħidli pastor, jiena dak il-baħnan, jiena dik iċ-ċuċ, jiena dik il-midimba, jiena dak li nsejt il-pattijaj, jiena dak, itlob għalija mulej. Pastor itlob għalija. Mulej ħenna għalija. Mulej ħenna għalija. Għax il-patt minna ħatalla jaħdem dejjem. Amen. Embaxxu rasna. Thank you, Lord. Jekk illum inti smajt dal-messaġġ u tgħid li pastor kelli bżonn nisimgħu dal-messaġġ, ejdi olli dejk inti sa stess. Halleluja. Gloria għal Ġesu. Ma ġejniex għal xejn. U għadna ma spiċċajniex. Il-bira ħadda. Il-bira ħadda. Il-bira sajt libt id-dinja. Illum Alla jerġa' jtik bidu ġdid. Halleluja. Thank you, Lord. Għalhekk lejla ngħidlek minn qalbi fisem sidna ħanin glorjus Ġesu Kristu. Jekk inti lejla qiegħed tgħid li pastor jien nixxi nagħti ħajti lil Ġesu llum għall-ewwel darba. Irid nibda din il-ħajja ġdida. Nistabbilixxi dan il-patt li Kristu għamel għalija. Millum il-qudiem irid nimxi verament mal-mulej u nesperjenza l-qawwa tiegħu f'ħajti. Nixxi nitolbu jaħfir li nobieti. Jekk dal-persuna jenti bla mistħija. Olli dejk issa stess, hawn xi ħadd illejla jolli dej. Bla mistħija ta' xejn. Halleluja, grazzi Ġesu wieħed. Min iktar. Jekk inti għal qatt tmut illejla. U minn tiżgur li ħassalva. Ġesu Kristu ġie biex ikollok il-ħajja u l-ħajja b'abbondanza u Ġesu qal li dawn l-affarijiet ġew miktuba lilkom biex intkom tkunu tafu li min jemmen f'Ġesu Kristu għandu l-ħajja ta' dejjem. Jekk dal-persuna janti jolli jdek, hawn xi ħadd jagħti ħajtu lil Kristu llum għall-ewwel darba. Tixtieq salva titwilet miġdid jolli jdek apparti dak li diġà għalihom. Hawn xi ħadd ieħor, grazzi Ġesu oħrajn, grazzi mulej. Halleluja. Grazzi mulej. Intom li għollejtu jdejkom, kulħadd ibaxxi rasu, titkellmux bejnietkom please. Nixtieq tirrifletti daqsxejn fuq dak li tkellimna. Dik kienet il-kelma tal-mulej għal dan l-istaġun li qed ngħixu fih. Halleluja. Tkellem mal-mulej, l-mulej fejd nibt kontra tiegħek aħfilli. U l-mulej jgħidlek dan son. Dan daughter. It's done. Alla mhux ħaqgħod jisawtek. Alla huwa tajjeb. Ħafna iktar milli qatt nista' nispjegalek jien. Allura ħwa
Dawk kollha li intom hawn preżenti. Dawk kollha li għallejtu jdejkom jew suppost għallejtu jdejkom u dawk kollha intom fuq YouTube. Tieni kamera hawnhekk faċċata. Halleluja. Jekk inti llejla smajt dal-messaġġ u tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu l-ewwel darba vera, mhux tkun reliġjuż, tibda patt ġdid malla. U tgħid talba minn qalbek, ejda wara Jessa stess, fissira minn qalbek. Kulħadd jgħidha miegħi hawnhekk ukoll, Missa Qaddis. Grazzi ta' għażiż ibnek Ġesu Kristu. Illum naraf li inti tissejjaħ li għalik biex inkun parti mill-familja tiegħek fi Kristu. Jien għadnibt kontra tiegħek mulej, bl-emil tiegħi, b'fommi, ħsibijieti. Aħfilli mulej Qaddis u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Inti x-xut tal-patt. U llum jiena nixtieq nibda dan il-patt miegħek mulej. Ejja f'qalbi poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Salvani. Bħalma ħfirt int lili, hekk jien ukoll naħfer lil min dineb kontra tiegħi. U nħenna l-jom u nitolbok għal-jom mulej biex tbirikom ħalli jsir jafuk ukoll. Mulej Qaddis, nemmen li inti smajt it-talba tiegħi. U millum il-qudiem jien issejjaħ ibnek, bintek, Aziza fi Kristu. Illum dnubiti maħfura kollha. U llum jien maħsul fid-dem ta' Kristu. Illum nista' niddikjara bil-fidi u bla biża' l-ebda arma msawra kontra tiegħi. Mi ser tirnexxi għax-xjiena ta' Ġesu Kristu u x-xitan ma jistax imissni iktar għal glorja tiegħek missier. Amen. Halleluja. Halleluja. Grazie Ġesu. Għal YouTube viewers, God bless you YouTube viewers. Narawkom l-erba' u s-sif fis-seba' ta' flaxija u l-ħadd fil-ħodu fl-10. God bless you YouTube viewers.